Ara mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Sawl qam u niżel lejn id-deżert ta' Zif. U miegħu ħadd 3,000 raġel magħżula minn Iżrael. Ifittex lil David fid-deżert ta' Zif. U ġie David u Abisaj ħdejn l-eżerċtu bil-lejl. U Sawl kien mimdud u rieqed f'nofs il-kamp u l-lanza tiegħu kienet imwaħla fl-art in-naħa ta' rasu. U Abner u n-nies tiegħu mimdudin madwaru. U Abisaj qal lil David: "Illum il-mulej reħa l-għadu tiegħu f'idejk. Ħansamru mal-art b'daqqa, waħda bil-lanza tiegħu stess, bla ma nagħtih oħra." Imma David wieġeb lil Abisaj: "La toqtlux, għax min qatt mettidu fuq il-midluk tal-mulej u ħelisa." David ħall-lanza u l-ġarra tal-ilma minn ħdejn ras Sawl u telqu, bla ma ħadd rawhom jew intebaħ u bla ma ħadd stembaħ, għax kollha kienu reqdin u nas tqil waqa' fuqhom mingħand il-mulej. David imbagħad qasam man-naħa l-oħra u qgħad fuq il-quċċata tal-għolja fil-bogħod, b'wisa kbir bejniethom. U David għajjad: "Hawnhi l-lanza tas-sultan, ħajjiġi l wieħed mill-qaddejja u jeħodha." Il-mulej irrot lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejaltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx immit idejja fuq il-midluk tal-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, bierek ruħ tiegħi il-mulej. Qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu, bierek ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħaninu twajjeb il-mulej u li jaħfer ġnubietek kollha. Ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar. Iħaddnek bit-tieба u l-ħniena. Ħaninu twajjeb il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, idum ma jgħadab u kollu modrija. Ma mexxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqq ħżunietna. Ħaninu twajjeb il-mulej. Kemm inbiet il-vant mill-punent, ekku jbiet minn naħtijietna. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, ekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Ħaninu twajjeb il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Uti. L-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li għati l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u mbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art, it-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna mlibsa ġbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema. Alleluja, alleluja. Nagħtikom kmandament ġdid jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħitkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jħodlok il-mantar, anqas il-libsa m'għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min jħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax dan jagħmluh saħansitra l-midinbin. U jekk tissilfu xi ħaġa lil min tistennew iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom? Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, issilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu li talla l-għoli li ju tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu
bħalma uħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġat iqeddulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom, jitkejjel lilkom. Dan is-seba' ħatta matul is-sena u l-Vanġelu tagħna jaqbad minn ħallina l-ġimgħa l-oħra. Ġesu qed jgħallem lid-dixxipli tiegħu mod ġdid ta' kif iġibu ruħhom mal-oħrajn. Mhux mibni fuq il-vendetta u l-interess personali, imma fuq kif għandhom iħobbu lill-edewa tagħhom u jagħtu b'libertà lill-oħrajn. Jekk xi ħadd jimxi ħażin miegħek, inti tkun ittentat battilu, it-tentazzjoni li tħobb biss lil dawk li jħobbuk lura u jġaluk tħossok sew dwarek innifsek. Jekk lil xi ħadd tagħtih rigal, aktarx tistenna l-grazzi, jew xi rigal ta' apprezzament. It-tentazzjoni hi li tiġġudika u tikkundanna u tibqa' żomġa fik. Imma Ġesu jgħidilna biex nagħmlu l-oppost. Jgħid, imma intom ħobbu l-edewa tagħkom u silfu bla ma tistennew xejn lura. Qed jgħidlek li għandek tħobb lil dawk li joboduk u anke lil dawk li jridu jisirqu minn għandek. Għandna nagħtu u ma nistennew xejn lura. L-ebda nota ta' ringrazzjament, l-ebda ta' għanniqa, xejn. Ġesu qed jitlobna nħobbu b'libertà bħal Alla, li hu diffiċli ħafna. Alla jagħtina rigali mingħajr ma nistennew xejn lura. Jagħtina l-ħajja u l-imħabba. Saħansitra jagħtina lill-ibnu. Alla ma jeħtieġ xejn, allura ma nistgħux inħallsuh lura. Ma nistgħu nagħtu xejn li hu għandu bżonn. Imma Alla jħobbna u jagħtina xorta waħda. Imħabbtu m'għandix kundizzjonijiet. Jista' jidher impossibbli li nħobbu b'dan il-mod, imma bil-grazzja ta' Alla mhux impossibbli. Ġesu jsejħilna biex inkunu ulied ta' Alla. Meta nagħtu, aħna nirċievu mingħand Alla. Meta naħfru, aħna niġu maħfura. Din il-ġimgħa ejjew nitolbu t-talba ta' San Franġisk, għax meta nagħtu, aħna nirċievu u meta naħfru, aħna niġu maħfura. Bl-għajnuna ta' Alla, aħna nsiru uliedu li bħalu nistgħu nagħtu id-doni bil-libertà u nqasmu l-imħabba fid-dinja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!